Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Benna, Logica Office Furniture, Tel Budella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Nilqawkom għal podcast ieħor il-biskuttini fħal il-ħmir, però nfakru wkoll illi il-biskuttini ikunu fl-ogħla riċevimenti fosthom it-tiġijiet. Il-mamudija, ġifieri il-biskuttini jidħlu. U għall-informazzjoni il-biskuttin Malta għandna post jismu l-biskuttin dan huwa bej il-Belt u l-Furjana. Quddiem il-Hotel Fenicia biex nifhmu. Fejn hemm il-monument dedikat lil Kristu Re. Yes. Hemmhekk il-biskuttin. Tallimta bis-saħħa tal-biskuttin. Mhux vera. Fl-ewwel wieħed kien? Jew it-tieni Fl-ewwel wieħed. spjegajnieh. Għalhekk. Tajjeb. Għalhekk pjazza Tritoni tagħna Tagħna min? tal-Beltin. U jiena Għax il-biskuttin. Għandkom taħwit. Ma taħwit xejn, sa. Tritoni tagħkom, il-venda tal-Furjana, dik il-biċċa tal-Furjana, il-ħajt lemma l-Furjana. Valletta Waterfront huwa tal-Furjana, ma semmeħ Valletta x'iktar popolari. Qed niċċajtom għall-Furjaniż ħafna minn noħbib tiegħi. Mhux hekk. Mela. Tajjeb, u rrid ngħid illi l-Furjana hija parti importanti, xi swar ikomplu semmek. Inti kont taf illi l-Gran Mastru la Vallett kieku kellu l-flus vera di. Bib il-Belġi fej hemm il-bib il-bomb illum. Kieku l-lum il-Furjana ma teżistix. Fis-sens bħala isem. Imma ma kellux flus, kellu jirtira di vera mill-istorja. Kellu jirtira fejn bib il-Belt illum, tawħ il-flus Papa Pio V u taħ il-flus. Ftit informazzjoni storika. Ir-re ta' Spanja biex bena il-Belt Valletta dak iż-żmien. Imbagħad il-Furjana fil-fatt iswar tal-Belt illi ġew mibnija qabel inbniet il-Belt, iswar kienu lesti l-ewwel qabel il-Belt, qabel iċ-ċentru tal-Belt. U l-iswar ikomplu sal-Furjana, fil-fatt il-Furjana hemm l-isbaħ ġonna pubbliċi wkoll, George. Sinjuri, dak kien is-sindku tal-Belt Kapitali Valletta, is-sur Alfred Zammit. Wieħed mill-ġonna sbieħ huwa kif tinżel id-depo tal-Pulizija u ddur biex tiġi San Miżun. Hemmhekk hemm ġnien veru sabiħ. Taf laqat ma tħalt ngħaddi minn qudiem u nibda imma l-problema biex tidħol. Imma biex fejn tipparki hemmhekk. You be impressed. Imxija parka x'imkien. Imma hekk li tagħmel. U imxija. Veru nixtieq qatt ma tħalt. U fil-fatt. U jidher sabiħ. Biex nagħlaq din l-informazzjoni storika, il-Furjana, Ġnien is-Sultan x'għandu x'jaqsam. Ġnien is-Sultan jismu dak. Insomma, lilek mhux semmerik. Mrs. Xiberras ma mmerikx lilek. L-għara tmerija, dik tallem il-history. Mela, għallima tal-history kienet. Għallima tal-history. Ma tmerix, da. Xara s-setjat. Ma titkellem fuq Napoleon, ma tmerix. Le, għaddu kien jiġi minna. Isma, u biex nalaqqa din informazzjoni storika u morru l-mistiden tagħna, il-Furjana fil-fart huwa sabborg. Mrs. Xiberras li marret l-Sultan. Taf x'tfisser sabborg? Le. Estensjoni ta' belt. Saqsija, Mrs. Xiberras li marret. Ngħidlek xi tfisser. Iwa, fimtek, għat insaqsi Mrs. Xiberras li marret f'dal-ġnien. Ija, rektam ta' kienet tinnamra. Li qalu li m'għandix dubju li kienet tmur f'dal-ġnien meta kienet singi. M'għandix dubju li tmur. Kienet tmur bil-kelb, bax il-kelb. Hemmhekk rid timur nasalli. Mela xi ħaġa, minn għandna tistennew kollox, fil-biskut tinstenna kollox, kif tistennew kollox. U inselmu t-telespettaturi wkoll ta' Smash Television li qed jarawna l-ġimgħa fid-9:09 ta' filgħaxija li Will George, grazzi ta' kemm il-qajtuna fuq dan l-istazzjon u qegħdin isseguna. Grazzi ħafna. U aħna il-podcast jixxandar naturalment fuq Facebook, fuq YouTube, fuq il-mezzi soċjali insomma. Nirringrazzjaw l-sponsors kollha tagħna u nibdew mal-mistieden tagħna. Għal-istit tal-ġimgħatilu kellna l-Anġlu. Ullu għanna. Kontrajt il-qazbal. Għanna Anġlu ieħor ukoll. Imma dawn huma close bħal maħna jienu inti ġifieri. Ija. Bib jagħmlu l-ġid. U tawna informazzjoni fuq il-mistieden tal-lum. Tawna. Ekku. Għax jidher
kwit. Imma fil-kuluturi, ma Ma jena nixtieq nirringrazzjah tal-ġid kbir illi jagħmlu u tkomplu jagħmlu mat-tfal tagħna morda bil-kanċer. Tiġandunaw minnu. Tlaqna, sigla! Irrid ngħidlek li ċevejna mhux applikazzjoni, imma offerta wara li rawna fuq l-Smash Television, Biskuttin, kitbinna l-kanale 5 biex immorru hemm, però għalissa tilhom ħudu paċenzja għax aħna ma aħna lejali. Għax ilħaqna affermajna kuntratt mal-Smash u ħanibqgħu hawn sal-aħħar tas-sensiela. Flok Maria De Filippi. Inti kemm nammira? Anka kemm inħobba. Maria De Filippi vera. Kemm inħobba. Nammira leħena. Jinġri nibqa' s-sibt flaxija d-dar. Taf inti. Mela, biex insegwi. Inti taf sirt. ċe posta per te. Taf sirt fuq Maria De Filippi li tirrifjuta meta tkun qed tippreżenta li kollha l-mikrofonu mdender. Tiddejja. Meta tkun bħala guest mistiedna okej. Toqgħod bil-mikrofonu mdender. Imma jekk tippreżentajiet trid il-mikrofonu f'idejja. Jekk issaqsini ma min nixtieq niltaqa'. Maria De Filippi. Magħha biss. Ma niġġildux. Tix nikbura. Mela forse jarana Joseph katkuli tarani issa itina sorpriża itellana l-kanal 5 dak għandu ħafna kuntat. Ejja nibatula it-trajnu int. Tajjeb. Il-problema nafu żgur taqra fil-programm. Issa nkellem il-direttur tagħna Ivan. Jina għalada. Naraw kif ħanibatula ittra. U probabbli jekk ngħidil isma' iffirmata mis-Sindaco del Belt Kapitali semmini nispera. Aw jinsa tagħmilni allura. L-assistent. Niżżewġ in-nies. U għaqta. Reni. Tweġibna żgur. Żgur tweġibna. Isa. Nikbula telqet. Nilqgħu magħna l-Reni Serafa. Kif int Ren? Għu pjaċir narakom hekk. Nitku? Ejwa. Maħniex ħamalli. Grazzi Alla. Naħseb dik hija s-saħħa tagħkom hu. Jiena tfakruni aħna fuq ix-xogħol hekk inkunu ġifieri. Intu Anġelek. Imma jien taqbad magħha għalulna. La tibda dejjem hi. Meta tara mill-bidu. Lina mhux hekk għalulna ta'. Ara l-ewwel impressjoni tgħid il-Madonna ma deritx lil Bernardet biss, deret lilha wkoll xi wiċċa ħelu. Ħafna. Meta tiġġieled magħha jisa pitbull. Ejja, meta jkollha problema. Aħna ma nafuhiex hekk. Le, jien nafa kollha ġifieri. Allora meta taqbdu ma' xulxin u hekk niftakar eżatt kif aħna. Sa tagħmilek wara dan ix-xandira. Jiena rrid nispjega li meta persuna jaqbad ma' xulxin, meta jkun biħdura jissejjaħ bullying. Meta jkun biċċajt mhuwiex bullying. Aħna nafu, jienu Ġorġu nkunu miftemin fuq li ma suġġett ħanaqbdu ma' xulxin biex nagħtu gost in-nies. Ma dik għandkom il-freedom li titkellmu dak li u tafu li hemm rispett kbir lejn xulxin. U ġieli bħalsa niftehmu wkoll. Ma jfissirx li inti taqbel fuq kollox, walla ħares taqbel fuq kollox, ma taqbilx hija darba kien hemm waħda u kienet edha ħdejna ratna nġildu, għaltunna l-lallu, x-fridi, mankom li t-ġildu. Ekku, mux biħdura. Mux ek. Fuq x t-ġildu l-aktar. Fuq x nġildu l-aktar. Per eżempju, jinu Alfred nġildu fuq il-ħinijiet, għax Alfred ma jżomx il-ħin. Le, hija perfectionist, trid tkun taf għaliex kull ħaġa, rrid noqgħod infehma, u jiena moħħi għajjien. Rrid noqgħod għaliex, imma tejjilek moħħok. Mux għax inti li waħna le, imma she is more professional. Mux ovvja, hija da zaħira għanda moħħa arkivju. Dik tibat 40,000 emails kull sena ta' ġiviri, aħna konna triangle. Kellek il-Kalvanja li huwa il-ġigant tal-medicina li jolla r-rata tal-fejqan minn 40% tal-85%. Il-lallu mux xajta di ta' ġiviri, kellek min jaf kemm hemm anġli laqgħuh fis-sema. Mux hekk, infatti fil-funeral tiegħu
għettilajn għamlu bħal ta' Schindler's List. Dak fil-film fl-axħar, abdu ġebla kull wieħed dawk li salvom il-lut kollha li kien salva għamlu wielu fuq it-tebut tiegħu. U aħna ċempinna li t-tfal kollha li kienu taħt il-kura tiegħu. U ġew kollha. U ġew xi 200 hekk kollha jagħmlu l-fjura fuq. Għaxbart, 200. Nejlek, ġifieri, kulħadd jitfallu l-fjura, ġifieri. Ma filmat tagħha. Għandna l-filmat tagħha. Nistgħu nuruh xi darba f'Kalamita. Meta tridu. Nuruh. Aħna fil-programm tagħna Kalamita. Tiftaf offrejnilkom li tkunu preżenti meta tridu. Regolari kull ġimgħa jew kull 15. Nipprovaw nagħmluh xi darba. Nagħmlu dawn l-affarijiet. Għaxina ma kellix iċ-ċans. Laqasi ma rajtu, li ma rajtix dil-biċċa. Minn tfal żgħar u hemm minnhom min iżżewweġ, min igradwa, min sar tabib, min sar peri. Daw kien koll ġivaħ nitkellmu fuq 20 sena. La qed nitkellmu għax inkont sensaqsih fuq it-triangle għaliex. Il-triangle kien hekk, ġifieri għandek il-Kalvanja huwa il-ġenju għandek ġgant tal-mediċina. Għandek il-Anġel klassi li tara tiddilja ma daw ta' barra minn Malta, f'kull proġett tara tiddilja mal-avukati, mal-structural engineer. U jiena ta' triq, ġivi salvaċ ta' triq li, per eżempju, daw li jkollhom maqdiet, per eżempju, tal-boċċi, tal-regatta, Arak sejjer. Il-gazini fidejk. Il-gazini, home, emmek home jena. U inti għandek bżonnom kolla daw. U intu home xi plat bebbu, xi. Oh, mela. Għaddi ġi super home mbagħad, funda. Għamma mek jibda ġlieta xirrid nikoll ħafna żewwa, ġifieri. Għaltinna fil-fatt meta ġitaw. L-iktar li tinkweta meta tarak tikol ħafna. Eżatt. Imma kultant niklu, ifhem li kell sabiħ, imma kultant anka bl-istess stress ta' jew binar iċ-ċans li nsibu isna niklu li nsibu bħal speċi. L-ikel huwa jisu kumpanija f'mumenti minnhom. Ma mbagħad pereżempju li kelli tgħidlek hija li mbagħad meta tikber il-kolesterol, it-sokkor, saħtek tibda tmur lura. Isma' inti u Dr. Kalvanja kontu l-moħħ biex nfetaħ Puttino. Ara, Puttino. U l-kelma Puttino u kol. Ara, Puttino bedek, ara. Dak jena, darba kont ħireċ fil-5 ta' felaxija minn St. Luke's. L-ewwel Dr. Kalvanja kien għadu senior doctor, sawa. U kien jilab il-futbol da, u kien jaqla 10, 7, il-5-a-side. U kien dak iż-żmien konna fil-futbol jena. U kien jgħidlejja mija, ju kont inġiblu daw il-players korruzzjoni biex nerbħu, aħna biex nerbħu. U f'sad wieħed da beda jerbaħ trophies, Umbat sadattan sar l-ewwel. Ġibtu l-aqwa elementi. Umbat sar l-ewwel konsulent f'Malta u ftaħna l-ewwel fetaħ ward tal-onkoloġija biss. Għax qabel kienu it-tfal bil-kanzer jridu jkunu mxerdin ma tal-medical, ma tal-azma, tal-gastro, u ma setawx joħorġu minn ġol kamra. Mbagħad fetaħ ward bħalmija barra minn Malta. Ikollhom il-freedom li anke jistgħu joħorġu fil-ward jibqgħu mhux jibżu li joħdu x'infection minn ħadd ieħor. U għallim xi miegħi. U ħaseb li ħajoħodna ħabba l-futbol biex noqdu meta jkollu xi logħba noqgħod norganizzaħielu. U f'salt wieħed darba minnhom kont ħireġ fil-5 ta' filgħaxija minn dil-ward minn St. Luke's kienet ix-xitwa. Kien hemm missier bil-brain tumor u tifel bil-brain tumor fl-istess kamra. Missieru stess. Il-lallu. Mela, u għabdit qalbi sowda, il-kamra sowda. X'issejħi la kombinazzjoni jew? Ma mbagħad ħriġ u dawk il-televisions kienu għadhom il-ħoxnin bit-textix, dil-word irid nagħmilha colorful. U bdejn noqgħod norganizza ġib minn ibajjat. Għaltinna fil-fatt. Min iġib sponsor, min iġib. U Dr. Kalvanja beda jħobb pjaċir. U mbagħad għajjat li fl-office, għall-isma' għalli meta kont nistudja Royal Marsden, għalli kien hemm foundation, u minn hemm bdejna Puttino Cares. Ara. Puttino Cares bdejna fl-office ta' Kalvanja St. Luke's. Mbagħad ta' minna l-ewwel kumitat għadna nfittxu n-nies u għadna se nsemmuh. U kien hemm volontiera minn tagħna u qaltilna speċi jienna fil-Filip Farrugia Randon minn li kien l-avukat tal-HSBC u dak kien kiteb storja fuq Puttino Tonino. Dil-istorja kienet ġa kitiba. U għalina, tista' telefonna da, Puttino kien xi Anġlu Mqareb, waqa' mis-sema. Anġlu Mqareb, iju. U beda l-isem Puttino ġifieri, ma kienx jaf li ħajibda jibqa' jikber. Ma
Ek bdej, l-isem ġifiri minn storja. Inti temmen fil-kombinazzjoni, jina ma nemmenx fil-kombinazzjoni. Mela, għazim, ma nemmenx. Puttino nħolqot il-mulej rida. Bil-ħanek. Xaħat ikbar minna rida. Il-ħin kollu. Inti per eżempju l-aħħar proġett li qed nagħmlu bħalissa tisifru 60 u 90 fix-xahar pazjenti l-Ingilterra. Li daqqasna fubijom. U meta aħna għamilna evaluation ta' fejn qed immorru li żiet li jmorru fiċ-ċentru ta' Londra. U Londra dak li hu 3 miljuni ġo Satin huwa 30 miljun ġo Londra. U għallunna morna ant in-nies għax aħna għandna il-ħobs liħel min jaf jieklu, unħobbu nisimaw minn għant min jifem. U għallun nisimu, f'Londra nsow li s-sibuħ freehold, f'Londra mux ħassibuħ bla ċens, emmek jew ta' reġina, jew xaħat titjulkom għal 55 sena, jew għal 90 sena, imma bla ċens nsow. Mura kif sibniħ, bla ċens sibniħ, u għal. Iġveri 10 minutes walking distance minn Russell Square, iġveri palissa biex immorru minn Satin għalem, idu musija u nofs bit-taxi. Issa, minuta bit-taxi tasal. Issa meta kontu f'dal komitat, kontu taħsbu li Puttino ħajkber daqsek? Le, il-qofol ta' Puttino mbagħad għalhekk ngħidlek kif qed jgħid Alfred xejn kombinazzjoni, u mbagħad ġiet Anġel. U diġi tkwieta għalhekk qedlek fil-bidu ta' bda tgħid kemm kwieta pattija. Ma din inti kaxkar tal-ġo Puttino. Le, imma ma jiġi hemmhekk. Għaltilna. Imma mbagħad hi bdiet tieħu interess fuq l-ewwel ma bdiet titgħallem il-protokolls ta' tfal bil-kanser, ridet titgħallem kienet tiħossib it-tfal, tiħossib il-parents, di maħluqa. Issa għandek tim tal-futbol. U ġik Messi. Biex nalqu il-kapitlu Kalvanja f'din l-intervista, għaxum bat għanna mistoqsijiet oħra. Kif waslet għandek l-aħbar illi dan tajruħu kważi għal-mewt? L-ewwel ċemplu lill-Anġel. Kien hemm xi ħadd li jafa. Għaltinna fuq il-post. Anġel ċemplet lili, u mbagħad aħna qbalna, u mbagħad qalt li il-min ħanejdu ħabba l-mara tiegħu, ħabba Carmen. ċempel tabib jiena biex iċempel l-mara tiegħu, u jiena u morna mal-ewwel Mater Dei. U kien għadhom qed idaħħluh għall-X-ray. Jiġifieri u id-daqqa minn wara ħada, għax u tant kemm kien hemm rieħ hemmhekk. Kien hemm perjodu fejn kellimkom jew kien mitlu minn sensier. Isma' għana mill-istess mistoqsija għamilt l-Anġel. X'inħaddi l-aħbar, sadda minn moħħok kien naf tajt Puttino daqshekk. Dawk it-tfal daqshekk. Ħanejlek Puttino il-mod kif nibnuh iżjed qegħdin jiena Anġel mitfufu. Imma il-medical spiċċajna, ġifieri ħanna daqqa ġejna xejdulu. Minajr. Kien il-moħ medikali. Minajr il-point of reference spiċċa. Imma il-vojt tiegħu imliħ xi ħadd. Inti jkollok wieħed ġigant ħadd imliħ. Il-point of reference spiċċanna aħna. Per eżempju, jkun hemm xi ħadd ikollu MRI, CT scan u da. U kien jaħdem senza interessi. Mhux hekk, nibatu għomlu jgħid nisma' dan mhux 24 hours. Senza interessi, 24 hours. Spiċċannu, ġifieri aħna għandna l-tiema. Infatti Anġel kif eżatt miet għal-għranija mux ħanaħdem iżjed ġodek il-word. U kont sensaqsik, it-telfa tijaw, kem kienet kbira l-Puttino ħafna. Lajtu daqqa papali najdu l għanna snin, da bħal meta mutlek xaħat ta' ziz fil-ġiviri l-ħagġa, trit il-bereavement. Isu għandek missir ta' familja. Mxek, inti għandek, għaltri jien mux ħanaħdem, infatti jien ma naddix minn fej il-kamra tijaw, ġiviri għax inti għadek tisma l-feelings, mux 20 sena ħna naħdmu. Għax da ma tajċ per eżempju, għal-ħarsaqat bħalma jiġi kultant taqbdek marda, da fil-li b'saħħtu fil-li le. Mxek, dan jitrenja kien. Le, u Anġel għaltlu isma, għaltlu jiena etnejja, xie kienet meċi l-ward, i kienet l-in-charge, il-nursing officer. U kien il-konsulent, għallu ma jkun hemm il-protokolls jgħajtila jgħoddu jiddiskutu anka xaħat ikun wasal biex imut, per eżempju. Fatti, ftit qabel kien għabdu jagħmel tiġrija, tawħ medalja u ġiti l-tifel kien għandu kemm imut ġifieri, dedika lilu da. Mbagħad ommu t-tifel miet u fil-funeral ommu ġi taxer biex tiddedika l-iktar l-inkwetajtni illum. Inti ftit tinkwetani għax int persuna pożittiva bħali. Meta smajtek tajt li r-rata taħt Dottor Kalvanja ta' fejqan telat għal 85%. Iġvi dan ifisser illi dan ir-raġel
fejja ħafna tfal. Enormi. Qed jgħidlek il-fuq minn 200. Għaxu kien perfectionist, u kien baqa iżomma ġornat ma barra minn Malta. U għandek raġun, għax il-bnidem ikun uniku u, imma qegħdin tfittxu li jkollkom xi ħadd. Jew kien hemm xi tobba li offrew. Le, hemm tobba li marru barra minn Malta, studjaw u mexxin, ġifieri bil-mod thanks God. Le, ma kif mid-Dottor Calvajna, kien hemm xi tabib li qallek isma'. Kien hemm żewġ tobba. Sinċerament. Kien hemm żewġ tobba qegħdin l-Ingilterra qed jistudjaw dak il-ħin u kienet irraw imhom huwa wkoll. Ġifieri ġadin hawn Malta, ġifieri ftit ieħor daw hemm minnhom ħajsir consultant fil-qarib. Dawn huma l-frott li kien. Isom li ħajħudu post. Mhux hekk, huma ġifieri tajbin ukoll. Il-ġenituri. George, il-ġenituri. Kont nsaqsih bħalu għax inkwetanti li tiġi tgħid li sissat m'hemm xejn. Allura Le, mhux m'hemm xejn. Dawk il-85% ħajinżlu. Le. Ħanek, mhux m'hemm Domanda xejn. tajba di. L-istess bħalma saqsejt inti ma kif Inti diffiċli issib il-ġgant jitrawem bil-mod, bl-esperjenza u jikber. Ġifieri ġgant huwa bħal plejer kbir fil-futbol, iġġib plejer ieħor floku, ma jfissirx li faċli ġġib plejer li jkun ġa qed jispikka, sawa. Issa bħalissa hemm żgħar li kienet irawwem hu qed ngħidlek, ġifieri qegħdin, ġifieri u jekk tara l-isptar huwa mimli b'consultants tajbin, tobba alla ħares m'hemmx hekk għax kieku u t-tim tiegħu bil-mod il-mod qed jiġi ma' xorta Irid jgħaddi żmien. Ġoj ara, inti tafx biex twieġeb għażaddi, staqsi lill-parents ta' dawn it-tfal Li fiqu. li kienu taħtu u għejdilhom isma' l-istorja hija l-istess. U nstaqsi lill-ġenituri li kellhom it-tfal qed jieħdu l-kura, ħadu qata 100 persuna ma ħadu qata 10 xi ħadd li kien qed ifejja illu lidhom. Ngħidlek kienet jibsa, ara, għada sal-lum ta' ġifieri jiena dik li żjed l-impressjonatni fil-funeral tiegħu. Ġifieri impressjonatni il-weġġa tremenda tal-parents kemm mkissrin kienu, mkissrin. Issa aħna mkissrin, aħna spiċċajna. Nikkonslaw lil dawn. U anki hu bħala persuna kien ħelu. U kien prattiku. U kien bniedem 24. Kien tabib tal-poplu, tabib illi iċċempillu x'ħin iċċempillu, mhux se jgħidlek issa ċempilt li ħdax ta' billejl. Le, u kif għadna imma jifhem illi l-pazjent ikun daru mal-ħajt u aħna għaddejna minna wkoll ħafna minna anke n-nies li qegħdin iseguna, illi meta xi ħadd u marit fil-familja, int m'għandekx ħin 11 nofs il-lejl sieta filgħodu, jekk għandek tifel marit u fis-sieta filgħodu jien naf jirremetti pereżempju, tgħaddu minnhom daw intom. U l-ġenituri ċemplus ma t-tifel jirremetti ħafna, per eżempju. ħafna deni. Ma t-wiġibi, u telalu ħafna deni, t-tifel istatejta fil-ħodu. Ma t-wiġibomx il-daw. Sejd li min, kemm hawn minnhom? Aħna per eżempju fġieli fis-sieta fil-ħodu naqtaw it-tok, kien konna nersi semmek sawa, naqtaw it-tok. Min ħajċempillu. Għax hu l-approach tiegħu kien joħroġ xi trid. L-ewwel ġiex kelmiet. L-ewwel ġiex kelmiet, hemmhekk ma ċempillux, jgħidlek darba oħra li tiċċempel, jien irid inkun naf x'inhu jiġri. U fis-sieta fil-ħodu. Għal-kull kas, għal-kull kas differenti. Għaxina nixtieq li kull minnu fil-mediċina jifhem u ħafna mit-tobba jifhmuha taf inti. Però hawn tobba li ikunu il-karattru tagħhom ftit superf. Li dik ma tistax taħdem hu. Da bħal politiku, jekk ikun superf, man-nies, in-nies jixxutjawk il-barra. U li kellu li kien il-pazjenti mhux bin-numru, semmejni anke Manġel, imma bl-isem, jaf l-istorja kollha. Iż-żewġ affarijiet huma importanti, li qed tgħid li l-pazjent kien umana lieh, u li qed jgħid għalfejn li tkun umli u mbagħad tispikka enormi. U jekk kellu xi ħaġa li kienet tispikka fil-karattru tiegħu, kien umli. L-umiltaw. U tisimgħu first approach, jiġifieri l-istess, jgħid lill-Anġel, u dik tiħu għalija. Ma tiġi jgħidu diċ tabba tiħu għalija. Mux vera. Għalma ġilina melina. Miskina Anġel. Kultant it-tajat biex jisir il-xol, fint? Ma jfissirx li għandi personali għalli. N-nisa zjattaċi jkunu. N-nisa dejjem iridu l-fjuri. Tajt li xaxin għandi nisa jaħdmu miegħi. Lesti ruħek Ma xaqwa minnom imma mbagħad tissibhom bil-burda ta' tajba. Isma' ejja ninsew ftit ħamuru naqaf ftit fuqek issa. Le, jek tippermetti li George, għandi domanda importanti ħafna. Li nixtieq nagħmel marbuta ma daħal li nkun nafu naqalilu personali dawk fidejk. Għax aħna
l-affarijiet personali fejn toqgħod bil-wieqfa fejn tpoġġi bil-qiegħda dik fidej George. Għadak ikun jaf kollox fuq in-nies. Allura ħalli fidu. Jien nixtieq nistaqsik. Ir-rata ta' tfal illi jimirdu bil-kanser f'Malta. U meta ngħid Malta għawdex ukoll. Ir-rata hija daqs tal-Ewropa jew iktar mill-pajjiżi oħra tal-Ewropa, jew inqas mill-pajjiżi oħra tal-Ewropa. Jiena ma nafx ma tal-Ewropa, ma Malta. Bħala statistika. Bħala statistika kellna bejn 12 u 18 f'sena kienet ikun, ġifieri. 18 il-tifel jew tifla f'sena li jimirdu bil-kanċer. Bejn 12 u 18 newly diagnosed. Tara rata għolja. Ma skont tal-pajjiżna dak li jkun irid jipparaguna kemm il-popolazzjoni ta' dak li jkun. Din domanda li għamilek importanti tara. Imma ma ejja nistaqsi. Amma naħseb dik aħjar Anġel fi. Ejju ħer saqsejna li, vera. Ejja tnaqa bid-delay xi ġimgħat ħafna. Mela, le ma tajba. Anke għal-reni personali. Tajba, ġifieri. Importanti nkunu nafu għax George importanti ħafna. Għal-popolazzjoni jiex ħafna. Għal-popolazzjoni tagħna jekk mhix ħafna. Għax inti jekk ma ħafna tajt ismu mela x'qed jiġri aw ħafna trab. Eżatt. Aw ħafna jinnaf għax xi ħaġa li tagħmel riċerka fuq aw tara għal xiex u importanti ħafna. Xi ħaġa li saqsejt l-Anġel kienet x'kienet eżatt fuq it-tfal. Jekk kien xi ħaġa ta' twelid. Jekk it-tfal le, mhux isimhom Evan, għax titkellem id-direttur. Saqsejta jiena le għax tfixkinni mhux dik kienet. Saqsejta xi ħaġa importanti fuq jiena ma nistax inniżżilha. Illi t-tifel ta' 6 snin jimrad bil-kanser. L-inna jgħidulna melek pejb ħafna veru u di vera l-mini pejb ħafna, għandek ċans jħroġlok kanser ximkien. Tajjeb. U ġili tisma min jgħidlek, in-nannu tiegħi kien ipejb mit-90 m'għandux jaqsam għax il-ġisem tal-bniedem mhux ta' kulħadd l-istess. Is-sigaretti jagħmlu ħsara, ħafna zokkor jagħmel ħsara, ambjent ħażin jagħmel ħsara. Imma tifel ta' 6 snin li da jkun ħalaqwa ħalib, jekk mhux il-ħalib tal-om, u laqwa ikel fl-ewwel tfulija tiegħu u jiġi diagnosed b'kanser. Kif tinżilha di? U ġo moħħok jaddilek dawla, vadi jina li għed meta kienu t-tfal tijaj żgħar, kont naħseb li mir-raġġi, illum mhux ħafna teknoloġija, allora ma kontx ħallih jorqod x'imkien fejn jagħmel plakka. Imma daw ħanilek, daw huma ma tifhimhomx, u daw ma tifhimhomx kemm fuq it-tfal u kemm fuq il-kbar. Illum tara l-aqwa artisti li ximdaqt joħroġ li wkoll imutu bil-kanser. Dawn huma questions without an answer għatem. Jiġifieri fil-verità jew irridu jagħmlu riċerka profonda li imma għandna jew ximdaqt il-parents jibdu jħossu guilty mhux għamilna xi ħaġa aħna jibdu jħossuhom guilty. Eżatt, disemmiha George għax forsi l-om taħseb li ma ħaditx nutrijenti biżżejjed. Ara mi vera, il-kanser kien hemm, għadu hemm, ħajjibqa' hemm. Thanks God, illum twildu ħafna nies li jistudjaw li ħafna qed ifiequ qabel kienu jmutu. Qabel tisma' kanser, tisma' mowt. Eżatt. Jew kienu jmutu ma nafux biex. Eżatt. Imma illum, thanks God, il-maġġor parti fiequ. Jiġifieri tara sptar. Fejqan biex nagħmlu kuraġġ ħafna anke fuq il-kbar, jiġifieri illum bil-ħila ta' dawn il-consultants kemm ta' surgery u kemm tal-medical. Ħafna jfiequ. Ifiequ bil-ħila tagħhom. Jiġifieri aħna thanks God għandna nies intelligenti kemm pajjiżna. Liema u diħan iqaf fuqha issa l-aħħar. Ejja, xfadlina l-aħħar ftit. Liema kanser l-aktar li sibu fit-tfal Maltin u kellek tagħmel tajd li jara tfal iktar li kollhom. Naħseb il-leukemia hija li żjed waħda fit-tfal. Fit-tfal, ġifieri naħseb hija u hemm xi studju minn fejn tiġi. Ereditarja forsi? Jiena ma nifhimx fihom daqshekk, jiġifieri. Lill-Anġel id nansaqsu. Dik għażjed tajba minni. Għax jiena sirt naf. Insaqsuha waqt kalamita. Ejja ħammorru issa fuqek personali. Tajjeb, mela twelid fit-19 ta' Lulju tal-1965. 19 ta' Lulju. Jien twelid l-Awstralja. All right. L-ewwel 5 snin twelid Sydney, ġifieri l-Awstralja. Okay. Mbagħad ġejna Sydney sabiħ, ma jemma niftakarx, ġifieri li xejduli. 5 snin kellek. Ħija kellu 7 snin u għad 11 sena. Ġieli mort imma wara. Le, ma mortx. Il-ċittadinanza kienet għadha doppja ma qatt ma mort.
Umbat. Ta' 5 years ġejt Malta. Ija, u għanna ftit il-Birgu mbat rabbejt Bormla jena. Ġiviri jena, iżjed nħosni Bormlis. Bormlis. Bormlis, ġiviri. U tattendi l-festa u ta' Bormla. L-iżjed ħagġa li nħobb f'Bormla hija il-devozzjoni l-Madonna. Dik hija l-qofol. Ġiviri kont tajjeb ta' 21 kont kapten tal-futbol ta' Bormla jena. Ġiviri għalek nejlek trabbejt fit-toroq ta' Bormla. Imma id-devozzjoni tal-Madonna kienet naħseb il-qofol li dawart Putinu maħħa. U inti xempju ta' persuni kbar li ħarġu minn ġewwa Bormla, ġifieri Bormla kien hemm żmien u forsi għatfadal li isma' x'minn Bormla jisak ma tiswa xejn. Imma inti wieħed minn dawk l-eżempji li l-Bormliżi jiswaw ħafna. Le, jiena Bormla ħanejdilkom xi ħaġa li ddaħħaqkom li ta' 14 kont iffissajt li kibil l-imnieħri. Sawa, tiffissa fuq xi ħaġa sawa. U kont noqgħod imur qudiem il-Madonna u noqgħod nitlob jiena biex inaqas l-mnieħri. Kieku x'fidi hu. Kieku dak iż-żmien. Illum ma jagħmlux ħafna affarijiet kieku forsi kont naqtalu biċċa dak iż-żmien. U flok li bidlet l-mnieħri bidlet li moħħi. L-ispeċi jekk toħlom fuq xi ħaġa li tajba u temmen fiha, ħanejnek jiena. Fimda, u mbagħad kont naħdem ix-shipbuilding, tħalt nurse, għamilt 3 snin. U minn hemm dejt nemmen teħadin. Illu ngħadek toqgħod Bormla? Le, ma xorta Bormli jinħossni ta' ġifier mhux il-bot ix-xajra ta' ħażabbar. Imma Bormli Issa illum miżewweġ, għandek it-tfal. Għandi żewġ tfal u għandi 3 naputijiet u 3. Nannu ta' 3 u jħol ġej ġifieri 4 ġifieri. Kif issibħin għalma l-familja, s-sali għandek il-nepotijiet. Missa bħal Lejla, per eżempju, Lejla jiġu kollha għandna ġifieri umma ġifieri l-ferħ tara. U tfal iġibu l-ferħ. Tara li inti li tagħmel għalihom. Biex niċċajda nidhom isma' bil-parents tagħkom ħadd inkom m'hemmx disċiplina biss minn għandi. Kemm għandhom żmien in-nepotijiet? Għandi wieħed 12 li ieħor 8. Ilek naħdmu mela. Żgur li. Ta' Sandro tal-Belt. Ieħor meħdej, għax l-istorja, it-tifla meta kellha 17 kienet edha tistudja u ġiela rustaħħa wara Anna. Minn fejnet, mill-Belt? Le, da x'ismu, minn Ħażabbar kien. U da kif ġi Anna minn ma stedinnieħ. U għax kienet pregnant. Biex jgħidulna li hija pregnant. Ġew flimkien. Ġew flimkien biex hija jkollha l-kuraġġ, tifhem. Allora, x'kienet ir-reazzjoni tiegħek? Jien qedtilhom issa nkom xi ħaġa nkomin, tkunux indipendenti fuqna, ħadmu għax li ħataħdmu għal dit-tarbija. U qed tistudja u għamlet l-università u reġa' daħal. Kemm inti bravu. U llum miż-żewġin, llum għandhom tifel oħra ġifieri. U t-tifel qabeż għalli jiena mhux bħala pa. Għalli jiena jkolli tfal meta jkolli 30, 31. Għalli biex ikonna l-ħin bħalma konna jiena. Mhux se ninkwetat għallek. Kien ellu xillop ma' Malta under 21 u ċemplu li pregnant it-tfajla tiegħu. Għalli mussaw jirraġuna ġesu, għetlu mal-intu l-Madonna kienem, għetlu ġikin qabdet minn arħat ma' missa, għetlu ħajħer ġesu issa u kol da. U l-istess l-sorja ġiviri issa. Nasab ħajħer il-reverse naħseb. ħajħer ġesu, Pero it-twelitu sabiħ, għalek aħna kontra l-abort, għalek l-abort huwa xi ħaġa tal-biża, għax l-abort huwa qtil. Għajt il-verità, meta twildet it-tarbija, insejt il-problem, inti ma ħadġ. Le, jena il-mara ħadġ il-mara ħadġ ma ħanejkom. Imma xqalet meta twildet it-tarbija, mbatt tinsa kollox. Il-ferħ tal-familja. Tinsa kollox. Ġiviri jena, jek tgħid li l-iżjed ħin sabiħ fil-ħajja tiegħek meta tkun. Meta jiġu huma. Meta tara lilhom ferħanin u hekk. Mit-tfal tiegħek ren, saħat qabad il-linja tiegħek fejn jidħol nursing. Le, li jawni accountant, ġiviri taħdem ġiviri fuq. Different. U Daniel iżjed training, ġiviri Daniel soldatu fuq training, jela premier, ġiviri, jħobb il-sports. Jela fil-Premier League u koll? Ma min? Dis-sena jgħat ma Marsa Xlok. Premier. Daniel Zarafa. Daniel Zarafa. Ma rrit toqgħod attent, issa meta jilagħbu belt u ma rrit Xlok. Mela ma najrukx il-Daniel. Il-belt ħobbu ma xu, Sandro tal-Apira, dak il-belt. Sandro jasra. Ġiviri, neħobbu. Għax issa Marsa Xlok għedin Premier dis-sena. Ejja tal-qalba. Ħajintaqgħu belt u Marsa Xlok. Isma' len, bħalma saqsejna lill-Lenġi. X'idejqek, Fanġel? Jew x'tibdel, Fanġel?
bħala kollega. Angel? Stibdli la, kieku jkollok. Alla ħares titlaqlu ma jkollux ma' min jiġġielet. Ħali, jek titlaqet ma' min ħan jiġġielet. Ara, Angel, ħanek, jena nemmlek jikul pajjiż. Għan 20 ruħ bħala Angel u għedin meċċu f'ku. Innasab Malta hija waħda mill-isbaħ postijiet fid-dinja. Ġifieri Angel. Biex issib bħala Angel, dan huwa miraklu. Meta ibatu. Ġifieri ma tbiddel xejn fija. Le, nbidda meta teqret. Il-rit mela. Tixroblok l-ilma ta' moħħok. Ma fuqx ix-teqret. Jien naf inti pereżempju anke jien neqret mal-fred, tkellem il-alfred u ma jtix kasek. Mhux bil-forsi teqret fred, qed tismani fred taf xaklek fred. Le, imma hi teqret tibqa' tieħu għalija mix-xejn. Inti meta tkun ix-xogħol tagħna taf kif tittieħu deċiżjonijiet li Taċi. Ilma u taċi jekk ngħidha xi ħaġa jien imma l-ilma ta' moħħok tixrabulek jiġifieri. Sakemm tasal għal dak li tittasal. Le taċi ħafna, jiġifieri irid noqgħod infehma, se ma jkollix paċenzja nfehem. Jiġifieri kieku naħseb ma ntqajtx magħha nibla abdominal siena, jiġifieri Imma ħanajt, ma nafx jista' jkolli ser żbaljat. Imma lilek naqtak li meta ġew in-nies għandek tal-bulajnuna jinnaf fadal appartament wieħed fl-Ingilterra biex jintuża. U għandek 3 qudiemek. Intu probabbli tihom iċ-ċavetta li 3 luma. Imma Angel naħseb iktar tal-isma dal-każ iktar. Ara dawk toħossibha ma' Angel kollha. Kulħadd, ġifieri dawk tippostjaw. U inti tibatilha u hija mur kellem il-Angel. Le, u nara nkwetat enormi ta' u titabba bil-pis li il-madoffi mimlin laqas għandna żjed fej u nara tkidda ħafna u tara tinkwieta u nibda ngħid ma tistax issa ejja joqgħod hawnhekk kif jaħroġ xi ħadd jidħol ieħor. Jien ġifieri iżjed solver, ġifieri immi titabba bil-responsabbiltajiet kollha. Inti tajt isma' mela dak joqgħod f'dak l-appartament, liħor joqgħod f'dik il-hotel issa kif joħroġ dan waqt jidħol. Ħafna minnhom ngħidu mara għand is-storijiet kif jinsel xi ħadd tmur fl L-istess domanda x'wasalna biex kważi nagħlqu. Supposta laqna. Ifisser li għal-ħin ma rajna xaddej aħna. Dak ifisser li t-neħdu pjaċir. U Reni għalinna dal-programm ħa pjaċir jaraħ. Ħafna. U ħa pjaċir jiġi għalih. Mhux hekk. Kumpanija tagħna ħassejtek relax. Tajbin ħafna. Apparti li aħna ħbib tiegħek. Reni Zerafa u Angel wala tiġa qiegħed fil-ġenna Dottor Kalvanja li tiġa madux magħna. Intom barra minn fuqkom imma da m'hemmx għalfejn wieħed imut. Wieħed jgħid isma' jiena jgħid issa u rid inħalli fidej ħadd ieħor. Reni u Angelu t-tim ma jistgħux jibqgħu għal dejjem. Inti tixtieq li Puttinu ikompli għal dejjem anke wara li inti tajt ħanirtira qegħdin issibu żgħażagħ li jieħdu l-kompostkom. Ara jiena Dottor Kalvanja ġa konna jgħinna. Infatti kien jgħid Reni aħna qed nikbru ejja nsibu ta' warajna. Kien jgħidli l-Angel kien jixtieq tkun il-President. Kien jgħidli nibżu għalija jgħidli toqgħodx tiġġieled magħha u jien ngħidlu jiet tiġġieled miegħi mhux inniġġieled magħha. Imma kien irawwimni ġal Angel ġifieri, kien xtaqa ħafna. Allura mbagħad Tix-xewqa ġiet maqtuwa. Iva ġiet maqtuwa. Issa x-xewqa tiegħu kien li jara dak il-binja li ssir f'Londra u ħansemmu għalih ukoll, ġifieri kif ħansemmu għad-dar Dr. Viktor Kalvanja u li qed nagħmlu aħna qed nagħmlu ħallitna x'inti mhux li tibnihom daw, inti hemmhekk issa wasalna biex ikonna investiment ta' 50 miljun. Ara suppost kellna xi wieħed kalamita. Appartament kalamita. Saw nitilgħu naraw xi darba. Issa kif ikunu lesti taraw il-kmamar tal-ċina, tal-banju, ġifitek il kalamita kollha. Infatti Angel meta ġiet tal-bitna biex nibatula l-logo ta' kalamita biex ikun jistgħu. Appartament minnhom ikoll f'kull kamra hemm il-logo tagħkom fiha. U dan grazzi għal dak kollha li tisegwuna, ta' mhux Mela. għax huma taw id-donazzjonijiet. Appartament kalamita. Minna taħalli affarijiet tal-Putinu, għet nħalliwlu il-dak tiegħu, per eżempju, wieħed ħalla l-wirt tal-Putinu, u dak ħajkun appartament jismu għalih. Sewa. Flok number ikun u inti għandek 50 million investment, iġveri kemm hu sabiħ il-poplu Malti wawċi, kemm għandna kultura sabiħa. Iġveri aħna konna xandara, imma fil-verità l-sponsor kien il-pajjiż. Dan mhux ta' il-Maltino Lawċin. Daqshekk, jiġifieri Putinu, dawk l-appartamenti huma tal-Maltino u meta jiġu l-barranin idulhom fejn qed toqgħodu.
Aħna t-noqodu fl-sponsor, jgħu Maltin u l-Awċin. L-axħar domanda, kont obsor illi Puttino ħejkber daqsek ma tabdejtu minn dik il-kamra. Ara, għat ma kon noħlom li nistu nikbru minn dik il-bicċa xol, biex għet jitħaq. Biex għed titħaq. Għazzik saqsajtilu jien. Għatlu meta kontu f'dik il-kamra, kontu taħsbu li Puttino ħajkber daqsek, għalli le, zgulli le. Saqsajtilu għed diġa. Il-menopauza. Anka jen nsejta l-saqsija. Tara. U inti l-Anġer saqsejta. Abu l-leb. Fil-program li jħor. Ħajmerini. John Mary, ħajmeri. Għaxin tixtaqt li sammuħ Joshua, u li... Jaxwa, sam sabiħtan. Jaxwa, ma għajat nofsa, għajja. Jax. Xem ħazin fjax. Le xejn, għazin dura. Zom, u Joshua ħafna tfal, ta' ċemplu l-nis, jetti. Għaw ħafna tfal Joshua. Tiġa semmewom, xamlu ħaslu l-għom jisimom. Ek sewa miltu semmuħ, it-tifel semmuħ Jesus. Jesus. Mux sabiħ jisem Jesus. Mela. U l-Madonna propja, xinti naf li devot ħafna tal-Madonna. Isima propja Marjam. Sabiħ Marjam vera. ħafna, jena ġiviri. Marja miju. Aħna nemnu għalek, aħna ma konniex naflu ħajkber, ma nemnu li plus li l-kultura tal-pajjiż, hemm il-providenza tal-law tal-Madonna. 100%. Ġiviri 100% dik kienet is-soluzzjoni. Mela, Grazzi Reni Zerafa. Mela, ħanfakru dawk li din jarawna, tistaw jekk tarawna fuq Facebook. Meta twilet Reni? Fuq Facebook, jekk qegħdin tarawna fuq smash tistgħu tibatunna anka l-WhatsApp mela għalinna meta. U x'jaħwe? Asjaf, għalinna meta. Ibatunna risposti meta twilet Reni biex ċansi tilpu voucher ta' 50 euro grazzi għal Merkanti Restaurant fit-terrazzin ta' suq tal-Belt. U li l-ek u korrena ħanibatu kemmek li kolli kla tajba grazzi għal Merkanti. Jaxwa, ħatibqa sejjer bjaħwa. Uwa jahi, ħammor. Għaxa t-kellimni minn fuq, mux t-tajda tajba. Min? Issa tara, naraw il-film. Il-laħwe van allura li s-saqa battilu ħan ispicċaw. Ejja, dal-program. Nirringrazzjaw id-direzzjoni ta' Smash Television. Se posa l-10 u nofs, batti moħna nofs l-lejn noħorġu minnaw. Aħna meta nisflaw nsibu t-tabit l-aħmar. Mela. Brispet, kull fejn morru insomma, kull fejn morru. Per reprezentant naqbżu li jena tapplika morru stazzjoni. U issa naħseb li niftu għahat għalina. Grazzi li kontu maħna, għana ringrazzjaw l-Reni Zerafa. Grazzi Reni minn qalbna. Grazzi. Grazzi fissem il-Maltin u l-Awzin. Grazzi Reni għax inti naf ma tiċċej lura u inti naf kam inti jumli, pero grazzi ħafna tal-ġit li tagħmel ma' tfal Maltin u Awzin. Grazzi minn qalbna. Tislijiet. Dal-podcast ġimmi ġubli l-kommin, SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Merkanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Benna, Telbu Della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant.